Aktar ma jgħaddu il-ġimgħat aktar iċ-ċittadini Maltin u Awċin qed jixbaw f'gati fit-trab telqaħ miċ u skart madwar il-pajjiż. Ħarġu protestaw f'diversi lokalitajiet b'diversi residenti fosthom il-Gżira, Birkirkara, Mosta, San Pawl il-Baħar, Valletta, San Ġiljan u Sliema jistqarru ma' Net News illi ma jifilħux iżjed jibqgħu jiġu injorati. Matul il-jum tas-Sibt tħabbar il-residenti ta' Sliema se jkunu qed jorganizzaw protesta tlieta filgħaxija fuq sfidi deskritti minnhom bħala teddida għal kwalità tal-ħajja. F'posters imwaħla madwar il-lokalità u mqasma fir-residenzi qed jingħad li l-protesta se tkun kontra t-telqa u l-iskart li jitħalla madwar ta' Sliema fost oħrajn. Residenti li tkellmu ma' Net News saħħu li s-sitwazzjoni m'għadix waħda sostenibbli. Għaldaqstant l-Assoċjazzjoni tar-Residenti ta' Sliema qed torganizza din il-protesta għal nhar id-29 ta' Awwissu f'Font Qadir fis-7 ta' filgħaxija. Preżentament il-lokalità ta' Sliema hija waħda mill-aktar iffollati fil-Gżejjer Maltin, popolari kemm mat-turisti kif ukoll ma' numru kbir ta' persuni barranin li qed jiġu jqogħdu f'pajjiżna. Fl-aħħar jiem, is-Sindku Nazzjonalista John Pillow kien sansitra b'inizjattiva tiegħu beda kampanja kontra l-iskart li nħareġ mhux fil-ġurnata ddiżinjata sforz in-nuqqas ta' infurzar madwar il-Gżejjer.